xandru sultan ta' sema u kodba mqazza nisimu tkellimna llum fiskien il-kelma tiegħek tkun id-dawl keċċi fl-isem tal-Missieru tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Insellem lilkom li nġbartu hawnhekk għal dil-Quddisa, dil-Ewkaristija u koll dawk li qegħdin iseguna permezz tal-mezzi soċjali, partikolarment il-morda, l-anzjani, dawk li huma emigranti u f'dawn il-momenti jingħaqdu mas-santwarju ta' Pino. Dawk in-nies li talbuna biex nitolbu għalihom, partikolarment waħda persuna li għandha bżonn it-talb. Il-Knisja illum tfakkar lil Sant'Angela Merici li fis-27 ta' Jannar tal-1540 daħlet fid-dar tal-Missieq. Din il-qaddisa hija marbuta mas-santwarju għax hija il-fondatriċi tal-Ursolini, is-sisters li għandna hawnhekk għas-servizz tas-santwarju. Dan għamlitu fl-1535, imma mbagħad kien is-saċerdot Malti, Monsignor Sidor Formosa, illi fi żmienu għaraf jifforma tfajliet biex jgħinu lil dawk l-iktar emarġinati, lil dawk l-iktar fqar, il-tiema u mwarba. Ejjew nitolbu bl-interċessjoni ta' din il-qaddisa biex aħna jkollna din is-sensibilità li dak li nagħmlu mal-oħrajn daqs li kieku qed nagħmluh ma' Kristu. Ħuti ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna. Int salvazzjoni għal min jittama fik, mulej ħnina. Inti tama ta' min imut fidejk, Kristu ħnina. Int lena tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna li Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Nofru l-Quddisa għal ruħ Anthony Merċieqa. Atina mulej li l-Verġni Sant'Angela Merici ma tieqaf qatt tirrikmandana l-ħnina tiegħek. Fuq l-eżempju tal-imħabba u l-għaqal tagħha iseħħilna nħarsu t-tagħlim tiegħek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien David mar u talla l-arka ta' Alla bil-ferħ mid-dar ta' Obed Edom għall-belt ta' David. U malli r-reffejja tal-arka tal-mulej imxew xi 6 passi, offra b'sakrifiċċju gendus u oġol imsemmen. David libes efod tal-għażel, beda jisfem bħiltu kollha quddiem il-mulej. U hekk David u d-dar kollha ta' Iżrael waslu l-arka tal-mulej bajat ta' ferħ u dak ta' trombi. Ġibu l-arka tal-mulej u qegħduha f'posta fit-tinda li kien waqqaf għalija David. David imbagħad offra s-sakrifiċċji ta' ħrub u sakrifiċċji ta' slim quddiem il-mulej. Meta kien offra s-sakrifiċċji ta' ħruq u s-sakrifiċċji ta' slim, David birek il-poplu bisem il-mulej tal-eżerċti u qassam il-poplu kollu il-kotra ta' Iżrael, irġiel u nisa, ftira ħobs, biċċa laħam u ċappa żbib kull wieħed. U il-poplu kollu telaq kulħadd mar lejn daru. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien, il-mulej hu s-sultan tal-glorja.
intrefgħu bibien, infetħu intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja, flimkien il-Mulej u is-Sultan tal-Glorja. Minu dan is-Sultan tal-Glorja? U il-Mulej setan u qawwi, il-Mulej qawwi fit-taqbida, flimkien il-Mulej is-Sultan tal-Glorja. Intrefgħu bibien, infetħu intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja, flimkien il-Mulej u is-Sultan tal-Glorja. Minu dan is-Sultan tal-Glorja? U il-Mulej tal-Eżerċiti, dan hu is-Sultan tal-Glorja, flimkien il-Mulej u is-Sultan tal-Glorja. Inqumu bil-wifqa. Alleluja. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien ġew Ġesu u ħutu baqgħu barra u batu jsejħulu. Dak il-ħin kien hemm ħafna nies bil-qiegħda madwaru u qalulu ara ommok u ħutek qegħdin hemm barra u jriduk. U weġibhom, min huma ommi u ħuti? Imbagħad dawar ħarstu fuq dawk li kien hemm madwaru bil-qiegħda u qal, dawn ara huma ommi u ħuti. Kull min jagħmel ir-rieda ta' Alla, dak huwa ħija u oħti u ommi. Il-kelma tal-Mulej tifħir. Kif inkunu nafu li aħna minn ta' ġewwa ma' Ġesu? Jiġifieri, ix-xewqa li għandu Ġesu għalejk taqbel max-xewqa li hemm fil-ħajja tiegħi anke illum. Il-Vanġelu qasir li għandna llum jitkellem minn rieda ta' Alla. Kelma oħra li kien juża Dun George Preka, jien nagħmel il-volontà t'Alla, dak li jrid minni Alla. Fit-talba li tagħna Ġesu, meta ngħidu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, it-tieni petizzjoni minn 7 wara li jitqaddes ismek ikun li trid int. Tiġi saltnatek, it-tielet petizzjoni hija ikun li trid int. U hawnhekk Ġesu qed jgħidilna jekk trid tkun minn ta' ġewwa miegħi ħija, oħti, ommi, ara li dak li qed tagħmel illum jaqbel max-xewqa li Alla għandu għalik. U din hija challenge kbir. Għaliex? Għax hemm barra jew jien fil-ħajja tiegħi lil Alla ngħidlu kif irrid jien. Nagħmel l-irrid jien. X'ħin irrid jien? Meta rrid jien? Araw. Illi l-pjan ta' Alla ma jkunx jaqbel mal-pjan tiegħi. Hawnhekk qed jgħid waqt li n-nies qed jgħidulu ommok Marija. Fil-mentalità Ebrajka dawk li huma relatives jiġu meqjusa bħala aħwa għalhekk qed jgħidulu ommok u ħutek ma kellux ħutu. Marija wildet liben il-waħdini lil Ġesu. Imma fil-mentalità Ebrajka relatives jagħmlu parti mill-familja anke interna kif inqisu aħna l-aħwa. U Ġesu idur lej in-nies jgħidilhom trid tkun minn ta' ġewwa? Trid nqisek minn ta' ġewwa? Min jagħmel ir-rieda tal-missier
min jagħmel ir-rieda tiegħi dak huwa ħija u oħti u ommi. Ejjew nkomplu il-Qudiesa Għaddel tal-Madonna li kienet kapaċi tgħid ikun li trid int anke meta ma fimietx. Kienet kapaċi tgħid hawn jien il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. Ejja Spiritu Qaddiż biex tqanqalna fit-talb tagħna, fil-ħsibijiet tagħna, fir-ringrazzjamenti tagħna waqt li tawliet li aħna nuru x-xewqa li nagħmlu l-volontà tiegħek u nresqulek it-talb tagħna. Nitolbu għall-Knisja kollha, għall-Papa Ljun, l-Isqof tagħna Anton, hekk nitolbu għas-saċerdoti, is-seminaristi, il-katekisti biex iwettqu fil-ħajja ordinarja ta' kuljum il-volontà u r-rieda tiegħek. Nitolbu għall-paċi, il-paċi fil-qlub, il-paċi fil-familji, il-paċi f'art welidna u fid-dinja kollha. Nitolbu għall-marit, l-anzjan, dawk li jduru bil-morda, it-tobba, l-professur, in-nurses, jew dawk li jiddedikaw ħajjithom biex jieħdu ħsieb il-morda tagħna, biex inti tagħtihom mulej li jaraw fil-wiċċ tas-sofferenti il-marit, l-anzjan, il-wiċċ sofferenti ta' Kristu. Nitolbu għall-eżistana mejtin biex il-mulej jagħtihom mistri ħal dejjem fil-ġenna. Nitolbu ismana. Nitolbu għal dawk li għaddejjem miex it-traġedja bħalissa. Nitolbu llum għas-Sorjiet Ursolini u l-ħidma li jagħmlu mhux biss f'Tapinu imma wkoll fid-djar f'Malta qed jagħmlu biċċa xogħol unika ma' dawk li l-iktar li għandhom bżonn min jieħu ħsiebhom, min iħobbhom, dawk li verament qed jagħtu dak is-servizz kbir lil min għandu bżonnu. Nitolbu ismana. Fiskiet nagħmlu t-talb tagħna. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier illi jista' kollox. Aħna u nxandru l-kobor tiegħek f'dak li għamilt ma' Santa Angela Merici bil-ħerqa kollha nitolbuk biex bħal mi oġbitek għall-merti tagħha hekk noġbuk bil-qadi u s-servizz tagħna. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddiż Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien inroddulek ħajr. Fil-qaddisin li kkonsagraw ruhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewiet jixraq l-infaħru lilek
għal providenza tiegħek tal-aġeb. Bija int terġa' ssejjaħ lill-bniedem għal qdusija li fija sawwartu fil-bidu, id-dew u d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruku bil-qalb intennulek qaddis. Osanna fl-onor tas-Sma. Imbierek minn ġej isemmu. Osanna fl-onor tas-Sma. Qaddis tas-sew inti mulej, intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħaj qasa tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħaj, tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej. X'għandu bil-qawm tiegħek? Stennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba mal-Papa Leon, l-Isqof tagħna Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Anthony Merċieqa, il-mejtin tal-familja Merċieqa. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebb tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli, Sant'Angela Merici u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħanejdulu dak li smajna fil-Vanġelu illum, ikun li tritient. Ejjew naqdu x-xewqat tagħna illum max-xewqa tal-volontà, ir-rieda li Alla għandu għalina. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tridient kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba fil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem
natikom islim tiegħi tħarix lejn nubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Mulej Ġesu għamel li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda għal-ħnina tiegħek, tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Danu il-ħaruf Talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja ħenjin dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Nistieden il-dawk li qed isegwuna mid-dar, partikolarment il-morda, biex f'dan il-mument nagħmlu taqarbina tax-xewq. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla. Nitolbu. It-qarbina mqazza li għamilna bid-demm għażiż tiegħek toftomna mill-ħwejjeġ li għaddu u fuq l-eżempju ta' Sant'Angela Merici inħobbuk dejjem iżjed b'imħabba safja fuq l-art u naslu plena bla tmiem tad-dera tiegħek fis-sema
بكريستو سيدنا المولej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier l-Ben u l-Ispiritu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej miegħek, il-birkinti fost in-nisa, il-birek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej miegħek, il-birka inti fost in-nisa, u l-birek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej miegħek, il-birka inti fost in-nisa, u l-birek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna